Huwa pjaċir tagħna bħala awtorità tal-ippjanar li nkunu qegħdin nikkontribwixxu għal dan il-restawr li għaw hawnhekk ġol palazz. Hija storja interessanti ħafna li hija mpinġija allura f'din is-sala ewlenija sala l-kbira li hawn fil-palazz illi tagħtina l-istorja tal-assedju l-kbir kważi ġurnata b'ġurnata. Saret ftit snin wara li l-assedju kien spiċċa u allura għandek rendi kont eżatt kważi ta' dak li kien sar dak iż-żmien. L-awtorità tal-ippjanar laqgħet b'sodisfazzjon il-talba li kellna minnaħa tal-università biex inkunu nikkontribwixxu għal dan il-xogħol u qegħdin nikkontribwixxu s-somma sabiħa ta' 75,000 euro li hija maqsuma 50,000 dis-sena, 25,000 is-sena d-dieħla. Ovvjament, oltre li qegħdin nikkontribwixxu għal dan ix-xogħol imprezzabbli ta' arti u allura jsir il-konservazzjoni tiegħu, nieħdu gost ukoll naraw illi il-proġett tiegħek li hawn l-esperti li qegħdin jagħmlu x-xogħol imma magħhom hawn ukoll studenti li qegħdin jitgħallmu is-sena tar-restawr. U allura qegħdin irrawmu iż-żgħażagħ tagħna ukoll f'dik is-sena. Jiena nawgura lill-università u lil dawk li huma involved f'dan ix-xogħol illi jkunu jistgħu jkomplu fuq il-restawr li hawn bżonn isir jidhil lix-xogħol sejħu madwar 3 snin li fadallu sentejn allura kważi biex ikun lest. U jkun jista' jitgawda allura mbagħad mill-poplu kollu.